Nsalmilkom u bi pjaċir nilqa' magħna l-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat. Prim Ministru, nifraħlek tal-repertorari u nirringrazzjak tal-istedina ta' din l-intervista. Kien hemm mument meta ż-żewġ partiti kienu qegħdin jiġu interpretati ishom qed jagħmlu ħafna proposti bombastiċi biex jakkwistaw il-voti fl-elezzjoni li għaddiet. Il-proposti tiegħek, kemm taħseb li huma fattibbli li jistgħu jitwettqu u jekk se jkunu ta' xi piż għall-gvern. Inti semmejt eżempju żieda fil-pensjonijiet, tnaqqis ta' taxxi, 100 miljun fis-sena għat-toroq, ġifieri hemm ħafna flus. Jekk ma tikbirx l-ekonomija bil-forsi jkunu ta' piż. Il-fatt li tikber l-ekonomija jkun jfisser illi naffordjawhom. Ġifieri jekk inti għandek xi ħaġa li tiswa 100 euro u tgħid il-madoffa ħanon fuq 100 euro oħra u l-paga tiegħek tiżdied 10 euro ma tkunx taffordija. Jekk jkollok xi ħaġa ma tiswa 200 euro tiswa iktar, imma l-paga tiegħek tiżdied 500 tkun taffordija. Il-punt kollu allura huwa mhux sempliċement kemm tonfoq imma kemm iddaħħal aktar flus. Naħseb l-iktar aħbar importanti ta' din il-ġimgħa illi intilfet ftit hija illi fl-ewwel kwart ta' din is-sena, fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-ekonomija Maltija reġgħet kibret f'termini reali iktar minn 4%. Konna l-aktar ekonomija li kbirna fiż-żona euro. Il-loqsma tas-servizzi finanzjarji u tal-gaming li suppost kellna kriżi għalulna sal-ġimgħa li għaddiet kibrew b'10%. U dan kollu jfisser allura li qed inkomplu mixjin fi triq tas-suċċess ekonomiku li jfisser nistgħu naffordjaw dawn il-miżuri. Aktar minn hekk naħseb il-kompożizzjoni tal-kabinett il-ġdid juri li huwa result oriented, li huwa iffokat biex il-pledges il-kbar li għamilna nibdew inwettquhom, infrastruttura, oqsma tas-servizzi soċjali, housing u affarijiet oħra simili. Wieħed qed jinduna illi l-ippjanar tagħna ma kienx sempliċement biex wieħed jikteb programm biex wieħed jagħmel il-proposti li fil-opinjoni tiegħi kienu realistiċi u għalhekk m'għandi l-ebda problema fuqhom, m'għamilniex proposti mhux realistiċi bħalma għamel ħadd ieħor. U l-pjan tagħna ma kienx jieqaf mal-kitba tal-programm elettorali, ma part and parcel tiegħu kien diġà qiegħed f'moħħna il-mod ta' kif jiġi kompost kabinett. Il-Partit Laburista rebaħ żewġ rebħiet tista' tgħid li ħajbqgħu jissemmew għal ħafna snin. Inti personali żidt ukoll il-fiduċja tal-poplu għax inti personali biss żidt fuq l-elezzjoni li għaddiet, ġifieri żidt beru xi 1400 vot terġa'. 1390 ġukun għażet. Kif taħseb li se tkunu din iż-żieda ta' voti? Taħseb li ħatibqgħu qrib il-poplu? Taħseb li forsi ħatitra daqsxejn għar-ras il-Partit Laburista din ir-rebħa daqshekk eċċezzjonali li kellek? Min jitlalu għar-ras u nerġa' nisu saqaħ mal-art inkwetax. Imma naħseb l-analiżi ma tistax tkun ikkonfinata fuq l-elezzjonijiet ġenerali biss. Tittara t-trend. L-aħħar darba li l-Partit Nazzjonalista ġab maġġoranza assoluta ta' voti fil-pajjiż kien fl-2003. Fl-2008 minkejja li kien rebaħ l-elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista ġab maġġoranza relattiva, ġab 49% tal-voti. Jiġifieri l-aħħar kap nazzjonalista li irnexxielu jiġbed il-maġġoranza tal-poplu warajh kien Edifin Akadami fl-2003. Mill-lat storiku naħseb li dak minn hemmhekk wieħed irid jibda l-analiżi. Ifisser li hemm numru ta' konsiderazzjoni x'wieħed jagħmel. Naħseb tieni konsiderazzjoni hija wkoll li mill-2008 għal hawnhekk mill-2009 għal hawnhekk il-Partit Laburista b'mod konsistenti rebaħ kull elezzjoni nazzjonali li saret, sija żewġ elezzjonijiet ġenerali, żewġ elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, l-elezzjonijiet kollha tal-Kunsilli Lokali u l-persentaġġ kien pratikament l-istess. U tfisser ukoll kemm forsi min qed jagħmel analiżi ta' figuri u statistiċi tiftakar forsi inti sentejn meta siru l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali kienet jingħat il-maġġoranza tal-Partit Laburista spiċċat. Kienet jew naqset bin-nofs ma nafx kien jingħat. Kienet analiżi superfiċjali ħafna.
Jien naħseb li dan ir-riżultat ikkonferma illi dan il-moviment huwa dak li appella lil poplu. Mhux bil-fors istess nies li kienu jivvutaw il-Partit Laburista fl-2009 qed jivvutawlu llum. Ifisser li hemm kambjament u naħseb kollox idur fuq ir-rieda tagħna li nkomplu naħdmu li qatt ma nkunu sodisfatti li nkomplu mixin il-qudiem anke għaliex fil-politika qatt ma tista' tkun ċert minn xejn u n-nies jiġġudikawk m'għandix dubju fuq il-ħidma. Mara waddaqatajn fil-Gabinet Maħtur jidher li hemm diversi tibdil fil-Ministeri. Meta tbiddel Ministru jkun għadda 4 snin fl-istess Ministeru mbagħad ittieħ dekasteru ieħor. Jiġifieri jkun hemm xi nuqqas ta' kompetenza forsi mill-4 snin li għaddew jew inkella jkun hemm bżonn xi tibdil. Hemm skejjel taħsib differenti. U mhux bil-fors wieħed jkun konsistenti fil-kejl li wieħed jagħmel. Hemm okkażjonijiet li wieħed jgħid isma' jkun hemm Ministru partikolari illi jagħmel dak li kellu jagħmel. Jkun kiseb suċċessi. Imma tinduna li f'dak il-qasam ma jkunx hemm iktar idea ġodda. Tgħid isma' dil-persuna għamlet li kellha f'moħħha li tagħmel u semmek ħadd tkun qiegħda dik aħjar tkun kompetenti, tkun responsabbli f'settur ieħor, ħalli tdaħħal dawk l-idejat f'settur ieħor. Hemm ċirkustanzi ta' sitwazzjoni fejn huwa tajjeb li tbiddel kultant, imma mbagħad ċirkustanzi oħra fejn tkun qiegħed f'nofs operazzjoni. U il-kirurgu tant kemm ikun kiseb suċċess illi ma jagħmilx sens illi tbiddlu fil-finanzi, fis-saħħa biex insemmi biss tnejn fil-ġustizzja. Dawn huma oqsma fejn qiegħed ngħidu hekk works in progress u jkun hemm bżonn li jkun hemm kontinwità. F'setturi oħra jkun hemm bżonn ta' idejat ġodda, f'setturi oħra jkun hemm bżonn li dak li jkun ibiddel naqra l-ambjent ħalli jdakkar l-idejat li jkun hemm. Naħseb li kif naqbad ngħid m'hemmx raġuni waħda, jkun hemm diversi raġunijiet. Kemm hi daqqa ta' ħarta għall-Partit Laburista għal dawk forsi li kienu ministri jew segretarji parlamentari u issa ma tarawx. Kien hemm ministri ta' suċċess, eżempju Zammit Lewis, Manuel Marija, Deborah Xkembri. Huwa ta' dwejjawx, ma jien l-ewwel qed ma rridx niġġudika f'sens dak li qed ngħid jisu dispjaċut għan-nies li telgħu minflok. Għax in-nies li telgħu minflok naħseb ħadmu u huma ta' suċċess. Imma kulħadd jaf in-nies li semmejt inti anke relazzjoni personali ta' ħbiberija li għandi magħhom, jiġifieri ma nistax ma nkunx iddispjaċut li Deborah li kienet taħdem miegħi hawnhekk u kont nintaqa' magħha kuljum u nafa sewwa ħafna ma telgħx, ma nistax ma nkunx dispjaċut li Edward Zammit Lewis li huwa ħabib tal-infanzja tiegħi, ħbieb tal-familja ta' xulxin ma telgħax, ma nistax ma jiddispjaċinix li Manuel Mallija ma telgħax meta għamiltu Ministru darbtejn jien u rejt il-fiduċja tiegħi fih, qed insemmi lilhom mhux qed insemmi l-oħra, hemm nies oħra li huma ħbieb tiegħi, hemm Glenn, Rosjenis, tkun taħal Ormi, hemm jien Castaldi Paris, hemm Jeffrey Pullicino Orlando, hemm Gavin Golija, il-Marija Santa kemm nista' nsemmilek jiena l-kull minn ma telgħax dispjaċut fil-verità. Issa daqqa ta' ħarta u mhux daqqa ta' ħarta, jien kien hemm min għaliex ma tistennix sakemm jisiru l-by-elections biex inti tagħmel kabinet. Sistema ma taħdimx hekk. Is-sistema taħdem li inti tagħmel kabinet bin-nies li jkunu eletti. Kien hemm biss preċedent wieħed u naħseb kien wassal għal ċertu diskord fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista meta Difen Akadami kien stenna biex jitla' stingat minn by-election biex taħ segretarjat parlamentari. Ma naħsibx tibgħat sinjali tajbin, ma jien ngħid żewġ affarijiet. L-ewwel nett mill-esperjenza tal-leġislatura li għaddiet hemm xogħol għal kulħadd, hemm fejn kulħadd jista' jikkontribwixxi. U jkun hemm okkażjonijiet
Ġifieri jien perswas u meta tkellimt ma' dawn in-nies personalment għedtilhom isma' titilgħu fil-by-election ħajkun hemm okkażjonijiet mod, ma titilgħux fil-by-election ħajkun hemm okkażjonijiet mod ieħor. Ma jien irrid naħdem blodda li jagħtini l-poplu u l-għażla tal-poplu hija sovrana. Konrad Mizzi, kont żammejtu taħt il-ħarsin tiegħek f'Kastilja, issa tajtu Ministeru. Qed tistenna xi tip ta' kritika ġġerek id-dawn. Kritika tkun hemm, imma d-differenza hija li Konrad Mizzi issa ġie ġudikat mill-poplu. Qatt għall-akbar ġudizzju. Meta Dr. Simon Busuttil konna insemmulu affarijiet li ġraw qabel l-elezzjoni tal-2013 kien jgħidilna dak iġġudikana l-poplu u ħallasna x'għadna l-ġudizzju tal-poplu. Konrad Mizzi qatt l-ġudizzju tal-poplu, il-poplu ddeċida li jeleġġih u qed nuża il-kompetenza tiegħu biex jibni fuq dak illi diġà għamel Edward Zammit Lewis u x-xogħol ewlieni tiegħu barra li kompli saħħaħ il-qasam tat-turiżmu f'pajjiżna huwa li kif salva l-Ene Malta, issalva l-Air Malta, dak xogħlu. Justin Caruana ngħatat il-Ministeru Tawdex. Se jkun ir-rwol tagħha ħadd ħsieb forsi il-bini tal-isptar, Gowzo ċenilja. Justin għandha l-istess rwol li kellu Anton Refalo. Ħassejt li kien hemm bżonn ta' bidla f'dak il-qasam, xtaqt li Antoni servi f'dikasteru ieħor, imma ħass li u nirrispetta l-għażla tiegħu. Illi hu jista' jservi biss bl-aħjar mod fil-qasam Tawdex u nħares il-qudiem illi Antoni jkun involut f'affarijiet oħra fis-żmien li ġej. Hija bidla f'Ministru kif normali isir u kif huwa prerogattiva tal-Prim Ministru. Kont semmejt it-tieni Repubblika. Radonna baqgħet daqsxejn fuq l-iskaffa. Le titwielet. Taħseb li hemm xi ċans? Titwielet. Fil-futur qarib jew nkella fil-bot. Ara aħna jiena qed nara sitwazzjoni issa fejn waħda mill-problemi li kellna, mhux mill-problemi, min-nuqqasijiet li kien hemm fl-ewwel leġislatura kienet illi dawn ir-riformi l-kbar ma kienx hemm xi ħadd responsabbli tagħhom 24/7. Kienu jaqgħu taħt kienu jiġu no man's land, ħafna drabi kienu jiġu taħt il-Prim Ministru, imma ovvjament il-Prim Ministru irid jagħmel supervizjoni tax-xogħol kollu tal-Gvern, u allura ma jkunx hemm imbuttatura l-ħin kollu. Bil-ħatra ta' Ġulja Farrugia, Ġulja ħajkollha 3 ruoli. L-ewwel waħda hija li timbotta l-qudiem ir-riformi u nara hemmhekk li jkun hemm numru wkoll ta' backbenchers li jkunu involuti f'xogħlijiet fuq dawn ir-riformi. It-tieni riformi inkludu riforma kostituzzjonali, il-gender quotas, l-użu tal-marjuana rekreattiva, l-MPs li jkunu il-membri parlamentari full-time, dawn huma il-ħinijiet tal-Parlament kif aħna nimbuttaw bħala gvern għal-riforma f'dan il-qasam min-naħa parlamentari. U s-saħħa fil-President? Fimni, dik li tkun diskussa. Le, dik tkun diskussa fil-qafas ta' konvenzjoni kostituzzjonali. U l-konvenzjoni kostituzzjonali kommess li la darba jinħatar kap tal-PN, jew jiġi konferma Dr. Simon Busuttil ma nafxin jew jinħatar xi ħadd ieħor, jien impoġġi bil-qiegħda u nippruvaw nibdew from scratch biex matul din il-leġislatura ikonna meaningful discussions dwar dan kollu. Hemm ukoll riformi oħra illi għandna diġà mandata għalihom li naqsu l-età tal-votazzjoni, dik hija waħda li nneħħu il-privileġġ parlamentari, l-immunità parlamentari. Dik ħad tkun parti mix-xogħol ta' Ġulja. It-tieni huwa ċ-ċittadinanza, l-qasam taċ-ċittadinanzi, tal-visas, tal-work permits, tkun ċentralizzata. Dik hemm bżonna. Huwa qasam li sar ħafna xogħol. Imma tant kemm ma naħsibx li hemm trasparenza biżżejjed u naħseb il-biċċa xogħol ewlenija tkun li l-policies ikunu ċari trasparenzi. Kien hemm ħafna dewmien ukoll fihom. Għax maħabba nuqqas ta' trasparenza fil-fema tiegħi li mhux bil-fors ifisser li jkun hemm xi tip ta' abbuż, imma jfisser li l-policies ma jkunux ċari għal kulħadd u mhux kulħadd ikollu viżibilità tagħha. U t-tielet punt huwa l-simplifikazzjoni u t-tmexxija tal-settur pubbliku.
Il-fatt li inti qed li din hija l-aħħar elezzjoni għalik semmejta żmien ilu, però ġejt semmejta fl-aħħar jiem. Se tkun qed tagħmel suċċess akbar issa għall-Ewropa? Jien qed inħares li nagħmel din leġislatura li naħdem li mmexxi l-qudiem. Ma nafx għaliex in-nies dil-ġimgħa xxukjaw ruhom li qed l-iktar ħaġa ovvja li ngħid 9 snin. Jien meta dħalt għal dan ix-xogħol qed li jien nara li l-nifsi leġislatura kap tal-oppożizzjoni u żewġ leġislaturi Prim Ministru għall-grazzja tal-Alla u bir-rieda tal-poplu qegħdin iktar minn nofs triq ta' din l-avventura sabiħa ħafna. Sena d-dieħla nagħlaq 10 snin bħala mexxej tal-Partit Laburista. Le, xogħli huwa li mmexxi matul din leġislatura u ma jagħmel sens illi jien qiegħed immexxi l-Partit Laburista f'elezzjoni li jmiss. Għax immaġina, immorru għal elezzjoni ġenerali 5 snin oħra. U l-poplu ngħidulhom ivvutaw li, imma jien mbagħad xahar wara l-elezzjoni nitlaqta. Jgħidulek dan il-miħ nivvutaw Prim Ministru, qed nivvutaw kaxxa magħluqa. Ma naħsibx tagħmel sens. U għalhekk meta jasal il-waqt tard il-leġislatura. Ma taħsibx ikun hemm nuqqas ta' ċertezza għall-Partit Laburista? La, assolutament. Nara li għandna pool tajjeb ħafna ta' nies illi ikunu jistgħu jieħdu over. M'għandekx moħħok hekk diġà? Le, m'għandi moħħ. Dak mhux jien irid naqsu, dak jasluh il-membri tal-Partit Laburista għandna l-istatut li huwa ċar ħafna ilna li għamilnieh mill-2009, ma tikkupjaw il-Partit Nazzjonalista li jidher li issa ħajużah qabilna fil-verità wara li jikkupjah min-naħa tagħna, imma jien bħalissa l-fokus tiegħi ma nafx għaliex in-nies qegħdin jitkellmu fuq din il-ħaġa x'in il-fokus tiegħi huwa li niddeliverja l-programm elettorali. Ġifieri mhux ħanitlaqgħa, ma mhux ħanitlaqgħa jien fadalli xogħol hawnhekk. Ħabbek ħafna u ta' kien fil ma tagħmlulix il-funeral issa x'fadallix nagħmel x'naħder tinkwetawx. F'eventwalità li jgħaddi żmien hekk 15-20 sena oħra, meta tħares lura, x'legacy tkun tixtieq li ħallejt warajk f'Malta, f'pajjiżna, wara din il-ħidma kollha li għamilt inti? Li nospiteri darba kien qalli self-praise is no praise. U dik nibqa' nżomma f'moħħi. Illi tfaħħarilek innifsek mhuwiex tifħir, ma tkun qed twaqqa lilek innifsek. Jien il-legacy nħallija lil ħaddieħor biex jiġġudika meta nkunu wasalna għal dak il-ġudizzju. Jien illi nittama li n-nies jibqgħu jiftakru meta niġu biex jaraw x'ħankunu għamilna issa f'din it-tieni leġislatura huwa tkabbir ekonomiku bla preċedent li jkun għamel differenza f'ħajjithom, li jkun wasal għand kulħadd u li jkun wasal ukoll għal wieħed mill-aqwa żminijiet għall-ugwaljanza fil-pajjiż. Prim Ministru, ningrazzjak tal ċetta il-sedina u nawguralek aktar suċċess fil-ħajja tiegħek. Tagħmlu lix il-funeral issa, x'fadalli.